Malta kellha l-aktar rata baxxa ta' omiċidji fl-Unjoni Ewropea, b'ċifra ta' 0.37 għal kull 100,000 persuna. Dan ħareġ skont l-aħħar statistika pubblikata mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. L-istudju tal-Eurostat jinkludi 41 pajjiż fil-kontinent Ewropew, inkluż is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Bl-unika pajjiż li kellu rata nqas minn Malta kien il-Liechtenstein, li għandu popolazzjoni ta' madwar 40,000 ruħ u mhuwiex membru tal-Unjoni Ewropea. L-istudju huwa bbażat fuq statistika tal-2023 li konfermat li f'dik is-sena Malta esperjenzat żewġ reati ta' omiċidju. Dak ta' Pelinkaja ta' 30 sena li nqatlet minn Jeremy Camilleri fil-Gżira fit-18 ta' Jannar 2023 u f'Ottubru l-omiċidju doppju ta' Carmen Abela u Joe Bartolo. Skont il-Eurostat, omiċidju doppju jott daqs wieħed. Minn dan l-istudju ħareġ ukoll li Malta kienet l-aktar pajjiż sigur fl-Unjoni Ewropea f'dak li għandu x'jaqsam omiċidi fl-2023 minn kull sena oħra minn mindu bdew jinġabru l-istatistiċi fl-2008. B'kuntrast, l-ar sena rata ta' omiċidji f'Malta kienet fl-2012 meta laħqet rata ta' 2.79 b'total ta' 12 omiċidju inkluż żewġ omiċidji doppji. Il-Latvja reġistrat b'mod sinifikanti l-ogħla rata ta' omiċidji intenzjonati brata ta' 4.2 għal kull 100,000 persuna, segwita mill-Litwanja b'2.41 u l-Belġu b'1.38. L-Italja u l-Iżvizzera segwew qrib lil Malta brati simili u baxxi ta' reati, b'total ta' 21 pajjiż li kellhom rata per capita inqas minn wieħed. Sa dan it-tant, filwaqt li kienet fin-nofs fil-klassifika ta' omiċidi, l-Iżvezja kienet fuq net fil-lista ta' attentati ta' omiċidju intenzjonat, brata ta' 12.63 għal kull 100,000 persuna. Darbtej dik tal-Finlandja li kienet fit-tielet post b'6.38 u 2 punti l fuq mill-Belġu li kien fit-tieni post b'10.55.